Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Virginia Randi. Llum il-Knisja tagħmel il-festa ta' Sant'Ignazju ta' Antiochia, isqof u martri li jirċieva l-martirju propju f'Ruma. U propju waqt li kien sejjer għal martirju, isir jaf li l-insara ta' Ruma qegħdin jitolbu u qegħdin jagħmlu minn kollox biex jiġi meħlus mill-martirju. U huwa jiktbilhom ittra lill-Knisja, lill-insara u jgħidilhom ċaru tont, sentenza qawwija. Jekk intom teħilsuni mill-martirju, ifisser li intom ma tħobbunejx. Imma jekk tħalluni nirċievi l-martirju biex inkun xogħod ta' Kristu, ifisser li intom triduli l-ġid. U għandu espressjoni oħra propju f'din l-ittra fejn hu jmur jgħid l-insara ħalluni biex jien inkun qisu dak il-qamħ mitħun li jsir Ewkaristija, li ġismi jiġi mitħun mill-ħal lill-juni biex jiena nsir Ewkaristija għal Kristu. Ejjew nitolbuh il dan il-qaddisek kbir li lilna wkoll jagħtina l-qawwa li nifhmu x'inhi tassew is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija. Li nitalmu aħna wkoll naqdu id-dbatijiet tagħna u nofruhom mal-ħobs u l-inbejt lil Alla biex hu jibdilhom fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti żejjen il-ġisem għaddejs tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-qaddisin martri. Atina li l-martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema lil Sant'Ignazju ta' Antiochia. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom li kontom mejtin bid-nubietkom u ħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja, skont il-kap tas-saltna tal-ajru, tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna, konna nagħmlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u fehmitna. Konna minna nfusna u li tilkorla bħal bqija tal-bnedmin. Imma Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna. Meta aħna konna mejta minħabba fid-nubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qiegħdna fis-smewiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin l-għana bla qies tal-grazzja tiegħu bit-tieba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi
U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu, maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu nwieġbu. Pur tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil mulej niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lil mulej. Idħlu quddiemu bana ferrieħi nwieġbu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jahwe u Alla. U ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu nwieġbu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibin tiegħu bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u birku ismu nwieġbu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu nwieġbu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Inqumu bir-rifa għal qari tal-Evanġelju. Ħenjin il-fuqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu, Mgħallem, qgħid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu, Ħabib, min qiegħdni jimħallef fuqkom jew qabbadni naqsmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies, iftħu għajnejkom u ħarsu rwuħkom minn kurreba għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependejx mill-ġejt li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu x'se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. U qal, ara x'nagħmel. Inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn kbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi, ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin, mela strieħ kul u ixxala u ixrob. Iżda qallu Alla, iblaħ li jint. Dan il-lejl stess jitolbulek ruħek rura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Ek jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija vera il-kelma tal-Alla eżies. Kemm hija vera dik il-mistoqsija li jagħmillu dak it-tali wieħed mill-folla ma jgħidilniex min kien. Wieħed minn ħafna għax jiena naħseb ħafna ġlied li għandna fostna u ħafna nkwiet bejn il-familji u propju minħabba dan, minħabba l-wirt, minħabba biċċa raba, minħabba ftit flus. U l-mulej Ġesu qed jgħidilna dejn iftħu għajnejkom, ħarsu rwuħkom, għalfejn ħaddaħħalni bejnietkom.
jgħidlu ċarru tont, jien min jien biex niġi ngħidlek kif għandek taqsam il-flus, dan int għandek tafu. Għandkom timxu ma' xulxejn b'ġustizzja fl-imkien, mhux tiġġieldu min ħajaħkem l-aktar. U ġejb l-eżempju ta' dan il-bniedem li ħaseb għax għandu ħafna ġejt ista joqgħod bidejh marbuta u ma jagħmel xejn. Ħadd bena l-imħażen, kabbar, strieħ issa oqgħod gawdi. Il-mulej Ġesu jgħidlu iblaħ li jint dal-lejl stess se tagħti kont. U l-ġid li inti interessanti u l-ħwejjeġ li ħejjejta għalik għax minn għalik dawk tiegħek ta' min se jkunu issa? Jew nitolbu l-erf divin ta' Alla fuqna biex aħna narfu naħżnu fl-imħażen tagħna kif qal wieħed għaref dak li inti taħżen għalejk tħallih warajk, dak li inti tagħti lil ħaddieħor tieħdu miegħek. Kieku dan ir-raġel tal-parabbola dak il-ġid kollu qasmu lil tant persuni li kienu fil-bżonn, kieku kien jieħdu miegħu għax bih għamel qatt ta' mħabba u poġġa f'posthom il-ħafna oħrajn. Imma x'żammu għalih ma ħa xejn. U forsi wkoll ġralu kif ġralu dan li jagħmel il-mistoqsija lil Ġesu. Żera il-firda bejnu u bejn ħuħ. Ħuti eżies nresqu it-talbiet tagħna u nitolbu lil mulej Alla biex aħna wkoll narfu nifhmu il-kobor tal-kelma tiegħu. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkompli tkun bħal Sant Ignazju ta' Antiokkja imżejna brajja qaddisa li jmexxu il-merħla tiegħek u li għal-merħla jagħtu ħajjithom. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex aħna narfu norbtu qalbna mhux mal-ġid li jgħaddi iżda mal-ġid veru li jibqa' l-imħabba ta' bejnietna u l-imħabba tagħna lejk. Nitolbuk mulej għal-foqra għal kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu persuni u nies li joruhom l-imħabba u jduru bihom. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummna Marija inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna, lill-immigranti tagħna, lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. U Alla, il-ħnina tiegħek hija bla tarf, biet minna kull forma ta' ħażen sabiex narfu nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek kif oġbok tilqa' is-sagrifiċċju ta' ħajtu li joffrilek l-Isqof Sant Ignazju ta' Antiokkja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu maġun f'ħobbs safi bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant Ignazju ta' Antiokkja ħaj il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Krismu d-demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil mirwanieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċu tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana li tolbu lill-Ispirtu Santu jaqadina f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet.
jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bil-ħobs tas-sema, aħna u nfakru id-daħla ta' Sant Ignazju ta' Antiochja fis-sema. Qawwina b'dan il-ħobs biex jagħmilna insara tas-sew fl-isem u fl-emil bi Kristu Siedna. Ejjew nifru hekk dawn it-tliet Avamarijiet għalina l-koll biex narfu dejjem nużaw b'mod xieraq dak kollu li l-mulej jipprovdilna. U niftakru li dak li l-mulej jatina ma jagħtihulniex biex naħżnuh, imma biex naqsmuh mal-oħrajn, biex nagħmlu l-ġid. Biex kif jgħid Sant Ignazju, nkunu Ewkaristija, ħobs maqsum għall-oħrajn. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.